Kirec, propju il-player Adeyemo u diħed jilab Elvis Sakki. Prova jisib spazju ma jena xilux, pero Elvis Sakki għajatelej. Tira xejn, għajdu kwiħed. Jibqa dak il-gol ta' Jursko, minn penalti, 43 minuta. Sakje. Tifidli t-reġija dalle, teknika ta' t-tini. Zgurri għajmar. Mekta ħiraj, xi mod joħorġu permezz ta' Sakki l-pers. Ta' gżira Barbosa. Jibda il-kampjonat Kroat ftit tal- Adrian Ismajli, sibu kull imkien.